Nilaukom Lura program tana I kompleonek The Entertainers infakkar kom tibatu SMS fuq 5061-4-9-9-7 b'kanzunetta wahda għandak jem smajna Summertime minn Antrakela tistgħu tibatu Summertime u bitċans li tirbħu bosta rigali li qegħdin insemmu wkoll waqt il-programm tagħna. Aħna sa nkomplu bħalma tafu kull nhar ta' sibt ikolli mistieden speċjali waqt il-programm tagħna u llum ħadd ħlief Mr. Neil Darmanin. Hello, hello. Kif inti? Kif aħna xef? Jiena tajjeb, jiena nisab tajjeb. Inti tajjeb għax warajk jiena mus-sabir u tawarajk. Jiena dejjem tajjeb inkun għaw. Sakemm ma jissuttawniġu da, ma jabdux mija inkun sew. Għanna kumpanija tajjeb. Għanna kumpanija tajjeb fatti konzantur għalih il-mistida residenti. Li kum maħna ta' kunnar ta' sibti minna kena zewġ sibtijiet li missjajnik. Pero minna unek nix u insalmu l-ġezmin du koll li ħapos James u għamlinna Zoċ arbit verament, verament tajbin. Tajjeb. ċarna l-lum, Sir James. Nil, inti tixrab alkohol? Ma' li għamlet l-ekka ma' ma' Nil kollu xixrob, ta' dak ma' tux problemi. Biex bit li sa' għajja. Għaxi ġilit għajna. Ekku, l-lum sa' jkun għaddin kalkoholi kum l-istani. Mela, ija. Għan għamel il-ġin bil-lavender. Tajjeb. Għandi ġin bil-lavender, għandi strawberry. Iva. Fizu water, u għandi l-lum frisk. Ek-exotik jizu l-lumux? Le. Għandu, mandu, le? Mandu xasam il-ħawaj fuġiri? Le, bċi fkassin li bsun nil bil-fjuri u xaħ. Ojma. Le, bħeda. Ma l-għamlu xaħ. L-għamlu fraw l-lu, mill-lavanda, ek vera jiderek. Għaddattaj tal-għamlu. Brazilu xna fien, l-mamux, mux ek. Lokali. Orre, mela batna tu li sem wara. Fruti, però, fruti. Fruti, fruti. Jena nħob. Fruti. U fejt, hom fruti kwa mill passjoni, mux vera? Ekku, ekku. Em ħafni ktar selezzjoni, mela. Ti kombina l-frut. Isma, xek naqdu ma l-ingredienti l-lum, l-lum għanditnejn, Ux, xef staħzbu. Taqqat kollox bejnin. Pero xef taħnu propju minn Ħazzabar. Ekku, ekku. U praw, dovit inti u kolli u le? Ej, valix le. Ej, valix le. Dejjem, dejjem. Ma leħx jissodu kif najdilom per eżempju mill-belt. Jamlu li jek, kif najdilom minn naf, minn kolinkwa pos, jamlu li jek. Inti ma taħdek minn Ħazzabar. Minn Ħazzabar, tajjeb, jena. Ta' ħafna tajjeb. U, jeni, għavolja, ġiviri, għavolja. Trabbejt u għadek teħx Ħazzabar. Ekku, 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 emmek, meta kon daqxej pjuttost xkejken. Ara naqra xeħ lewta. Ara naqra kemmu gustus. Naħseb kon ta' nitlaq nimxin imma għadina emmek. Imma xirajna deritaj ta' id-liveri ta' xatli. Eċxol mill-ewel juriku. Ara naqra ta' imma b'tilkom kull mistida li konna. Ma nafx, jow għanna xie speltaj baħna u ma jistru għat il-program baħna. Jek ma għalli xek ma ħazzabar, pero verament, imma għandu għalxie xarajna. Imma di tajba, tajba ħafna, speċjalment dawk kollha minn Ħazzabar il-festa ta' semmi l-festi għax ħaġa. Int qatt ma tattendix inti għall-festa, le? Le, le, ma nattendix. Imma x ma tħobx il-festi jew għax kombinazzjoni. Jien ma nagħmilx għall-festi. U fejkun ħafna ġennu daw la, ma nagħmilx. Mhux daqshekk. Awolja mbagħad nissoċjalizzaw hekk inħobb ħafna. Okej. Però xi raġuni. Kemmi li ġifiri, għara kemmi li ġifiri, kemmi għandi 37 sena xaħġe. Għadek zaħir. Għadni zaħir. Għad ma mort marċ ġo Ħazzabar, ġifiri għara kemmu għan. Inkredibli, eh? Inkredibli. Ugu sena zimri sena kont ħamburi għala xaħġe, ek, jivimni. Forsi għanki il-xaw emtkun, imma ma tħux ma t-deja għaxa kħi għala xaħġe l-mat mort. Issa biex skur imur, jġu biex skorta, biex imur. U kol. Ximot. Trabbejt familja zaħira. Inti għedin inti u hook. Eżatt. U l-ġvera. Eżatt. Ek għandek xie memoria partikolari ta' tfulitek kif kont mur ma' hook, għakonx t-ġilet jew inkella. Le, ifimni, meta kont zaħir zaħir li ma' niftakarx. Hi ikbar. Ikbar. Xie s-sisnin ikbar. Għavoli jider iktar imma. Ok. Xie s-sisnin ikbar. Xie s-mu hook. Kid. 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 Et jamellari għax ma' mux jgħat un tijem għadil. Ija, s-sa ċaħ. Fida, s-sa unna u s-sibiri. Ekku, ekku, n-salmu koll. Le, fil-verita, meta kont zaħir, naħseb kont iżaj me hemmhekk. Kont l-iktar logħba favorita tiegħu kienet li jinniġri fil-kurutur. U joħroġ saqaq le, joħroġ saqaq u jixkanal ja sidri. Apparentament kont niġri mhux ħażin, għaliex għalli kien kil-medalja hemmhekk.
Isma, skont taraw cartoons, x'kien x'kien Lupin, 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 Ma kellu iktar interessak Oli jew Benji? Oli jew Benji kont, nara ħedaqna. U ċips kien prog tal-muturi f'takru. Ej, viva, mux ek, mux ek. Nasib il-ħatu inti. Le, zgull il-ħatu, il-ħatu. Kien għodu jibnu l-muturi inti. ħatu għabble, mende. Ħatu mżu ċips. Isma, il-ġugarel favorit, jew nkella xaħġa li kont muralija. Rota. Mux wooden spoon. Rota, le, wooden spoon. Wooden spoon ktar tartek. Ġej, ktar tartek. Rota, rota, jina, kon ġifiri anke kon raħbib ġili anke saw, dex lajna bi rota ġifiri. Isma, kon ta' mellatek il-bicċa plastikek fuq uddi biex ta' pajs il-motur? Rik, fuq għara ċera, fuq għara għek daħillek, toħda l-uċċi. Aċna t-kemmi, imma kon ta' mela. Ġiri, u għan. Minn għara kantonier ta' sabri ġeċi motur, ma ta' la rota. Mela, mela, u għan ħassa barra għanna l-użanza li kif jaqrob settembru, tibda tarba karru ta' għamlu ġiri. Vol dini ġi, dik ħadsen fi għamela. Kejja, kejja, dik għamela, jemxa ħagġa. Dik, dik. Mux xej. Isma, l-imkien l-aktar suġġet favoritek l-iskola? Naħseb il-technical drawing kont inħob, u għedni inħob, u għekre kol d-dizinja xaħġa, u għek. Da naħseb dak. U l-arti, ovvijament, u kol. Għavol jasser tal-art, ħafna rabbi kon daqxejn bxajjina, ġili kif nasal mal-bibini, ibqa barra. Vera, daqsek. Imma skont kienu kun ħajjien. Imma skont ta' mellari għax waqax art. Jow kont tħobbu, ma s-sal. Le, nħob jaxiri, ma jmeta nħob jaxiri daqxejn noisy. Għara jisbicċa barra. Jisbicċa barra. Ovvjament inti bdejt, tikber ta' 17 sena, 17 sena tħalt l-ITS. Ekku, ekku. U komplejt l-istudi tijak għal-xef. Kif bdejt il-passjoni, Le, għara, jien niftakar. Fej realtà ma tara karattru tiegħek hekk timmaġina hekk xi ħaġa iktar jien ngħid tal-jema x'engineering b'inġenerija pereżempju nkella affarijiet. Modell eżempju. Le. Għadilek minn ħal imad. Imma tixraq lu wien ngħidu kif tixraq lu. Kif diddi tisir? Jiena Inna semmejt l-ek il-rota, il-futbol u naħseb un-bad u koll jem nitfa l-istess li njewa t-tessi, jem nħu pieċi. Sinċerament, nħu pieċi nisek li t-fani t-fani ingredienti u għadin zaħjar, nisra mill-ek ġurnata u ma niddeja xej. Naħseb wara kollox dak ikun il-suċess wara ċertu mistiri, li x-tamlu mill-qalb. U għamennu li xaħat li hoppi jikol speċa iktar t-waslu biex jisajjar jew le. Imni, ċertament. Għaxa minn għajdlek ġili smajt anka minn xefs. Illi mhux bil-fors u ma jkunu wikkilin jew inkella jħobbu jippruvaw ħafna affarijiet. Isma' li tħobb li kemm ma jfissirx kun wiki li tikol kull ma tara kwantità ikbar. Huwa li tilħaq forsi jkollok aspirazzjoni li għandek għabti ċertu toma u jien xilek tikkrea ġifieri dik fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx għal fejn platti abbundanti. Anzi, l-verità id-dieta dejja li tikol ta' spiss u ftit, ġifieri laqqas li tikol darba f'ġurnata u plat mhux. Ta' 21 sena mnil Kif moment naqa diffiċli għalik, klift il-propju il-papa tiegħek, kif vera? Ekku, ekku, evni. Evni, da' kbira jisek qatt ma tkun qatt tirrealizzajt li huma affarijiet li jsiru fil-ħajja. Meta dik il-ġurnata tolqtok u tirrealizza li r-realtà hija dik ta' quddiemek. Però evni, naħseb li huma daw l-affarijiet li jagħmluk ikbar. Ekku. Huma affarijiet li hemmhekk tagħmel il-veru test ta' kemm għandek filgħuġa f'kien. Jiġi sul checkpoint għalik innifsek. Tagħti u trid U tgħid issa I'm gonna do it or not, ġifieri. U naħseb li eħe ukun turning point. Naħseb li kien turning point li minn hemm anzi wara tieħu d-daqqa tqum. Ekku, isek timmatura. Eżatt, u tkun toħroġ iktar bis-saħħa. Ekku. La darba ġi wisa. Nil aħna sa qegħdin nitkellmu is-Sur James mill-ewwel l-estin xogħol. Ara Ikoll li ngħid għandek laqgħa kompetixin hawn, Nil. Le jiena nċellin. Garniz vera jagħmlilna tiżjin verament sabiħ. Dejjem xtaqt nagħmel programm miegħu li. Vera? U sajjer nagħmel drinks. Hawnhekk ċina m'għandniex. Ċina m'għandniex. Imma nistgħu nagħmlu xi ħaġa jiena.
rajk dupħa lissa. No problem, no problem. Xaħġa. Nibdew minn dal ewwel. Eh, maestro, forsi nifintaw xaħġa xi darba, nġibu n-nil. Isma' dan l-istudio għamilt programm, jiġifieri. Naf. Ma lajk ma lafx il-ħintana hawnhekk jaħrab. Nerġa' nfakru l-ingredjenti ma lajk, James. Mela, għamilna ġin. Cheers. Għamilna ġin bil-lavender, għamilna strawberry pure, fizzy water u fresh lemon. Partikolari. Naqadraj. Kikset up, James. Prosa, ta' ħsib ta' ħajkun iktar ħelu fir-realtà, impressionajtni. Ħsib ta' ħajkun iktar ħelu, pero hija xarba verament freskanti, ippruvaha, ippruvaha. Aħna minn hawnhekk sa nkomplu l-ispettaklu tagħna nfakkarkom fl-SMS. Ibatu SMS fuq 5061497, is-song li miss jisima I Will Survive. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along until you're back from outer space. I just walked in and finally hear you with that same look upon your face. I should have changed the silver lock, I should have made you leave a key. If I end up for just one second, you'll be back to Proset emmek Michela Antonajti, Nil. Proset Michela. Michela, brava Michela u koll. I will survive. Ija. Proset. Għamma kħetra jiduna karriere sajja. Ija, l-għura. Nħuġu Isma, ninti għadda ċi instrumenti u ċaħġa? Borma u ċismu l-iktar. Għaxa għandek il-timing vera tajjeb. Il-timing. Għawolja, dak sextafon. Għonek għanna l-silejn. Sextafon. Għanna l-silejn u ħadda. Jimpressjona n-għadda. Tajdli, ċejna fattu għara s-sunja l-entamillek. Imma tħobba l-mużika, tħobba l-mużika. Għara. Nieħu pjaċen fa' mużika, pero
mazetta djeveri. Po ti mush hati t'holfi ja u zomru hek marrit mu per esempio tal muska. Ole, ole, ole. Ima sa basa uja, idu kol hap xolo, mush hek? Kol hap xolo. Isma, aħna kon għadin samel papa, inti missiru kol. Ekku, ekku. Atna raw t-tifelti għak xef, jo ma nafx. Sissa le, sissa għadu f'dik l-era li pajli, t-fimt, li riti la pal United, li jina għatma ħagġiri. Ah, frasi. Udrin ti għarħob il-futbol u kol. Għadu f'dik l-era, għadu f'dik l-era. Kem għandu? Sitt snin. Sitt snin, u diġa ti għurin tal-għas. Interessant għafna. Għax kull sena jgħal-għalvi. Kif ni jgħek Da li t-tad fara ħelu. Ħanajd lek, tlifna t-tiqa ta' dwejra jow bib xie trit u l-lum skoprejni għara. Ekku, ekku. Ma rritxi n-semmija, għax għabna għabna b'dew jgħidu n-semmix, imma ma stajx ma n-semmix, kien emmina bħal dik. Tista terġa titla u forsi, tista terġa muxek. Isma, inti t-rabja, jek ma t-tifel kifini. Eħel, Nirrabja, pero nroqx. Ara, minix jittib li nirrabja kwa ħaxra xej. Nipreferi infiemu u xiex, minix jittib ta' parent li jittifel nara li hu kuna kollu xie, pero ma jihu xej għal xej. Kħinġi viri, jek jiridi, kni lu jifa, pero trittamelek, u eħe, naħseb iġipru hu matur ħafna, nejtek mi għaj. Pero jkun hemm dawk il-ġra netu l-burda. Imma nifittex li l-iktar li l-ekka kif ittex iċċek bol dejjem ta' jew jibża forsi li għajd. Le, vidix ġansi. Iċċek. Nilaħu b'nilabu ħafna ġifieri PlayStation. Interessanti ħafna x'inja. Dinja importanti ħafna fir-realtà. Il-tfal ifittxu ġenituri tagħhom mhux jarahom bħala isma'. Le, nilabu ħafna ġifieri qatta ħafna ħin nilab. U nipprova l-inżomm dawk il-ħinijiet fej it's me. Il-quality time ngħidu aħna quality. Eżatti. Isma' interessanti ħafna. Għanti li kuj kollok mur wahdek, fuq gżira għanti tħu miħak, martel, serriq, u ħafna msimer. Ekku, ekku, għajda liġ, jiena għandi hobby, fizmi me ta' kħon xaqsek inkun imħabbat, kont noqot niħu pjaċir neħda na' maffet ta' lini għam u għek. Da' s-sikkina, vol diri, s-sikkina. Le, s-sikkina, għifimni, jek għandek martel forsi t-kisser xaħġa, u forsi t-kreja xaħġa mill-lini għam. Pero, jo xbu għafli kut mur ta' tip ta' survival li teħx u ta' ra' kif toħloq u ta' mel forsi dik il-sġra, eżempju, u dar fuq il-sġra, fim, tu daw l-affarijiet. Kik għok nimmaġina nina? U għatta mil-tu għamil ta' dittajja, kollok l-affarijiet u titlaq bid-dajsta ta' bid-dajsta. Għamil tek morċi camping u għamil xie xaħġa, per eżempju, għek jew le? Top l-avventura, vol diri. Mitaj kolli ċansi, kik għut noqot, nuk pjaċir namel daw l-affarijiet li tamel bil-kampu bl-affarijiet. Pero ġi kollok iċċa. Il-ħin, ekku, il-ħin, u li ju. Isma li jitfak fuq gżira, mbat teda. Ew, kollok iċċa, kollok iċċa. Ftit mistoqsijiet bitwaġibiet osra. Min xiex tibża? Jina jbeżawni, ħafna u kuku drilli u srib gbarek, gbarek. Irettili, vodi. Gbarek, gbarek, ikun gbarek. Uzzar u kolli ma jowle, izzar le. Izzar le, ifimni, izzar. Għax għawmin. Le, zaħi, ser plani, nambu nżommu ma jdej, jowak imma xie seru gbir, niftakar darba għon naħdem maċaħat li kellu serb kbir, kien għadu jġibu xie disa met, mux disa met. Mamma mia, jista jkun, nżommu għaw serb kbir. Kbir, u kien nżommu minn restoran kien għem bieb li jinfet, nżommu għaxim kien jibqa sejjer u jgħasala fej kellu dil-gagġa li kien għamela uwa. Ġviri, mu ma nafx xie kwalifiki kellu biex għamil il-gaġġeċ. Ma kellu da s-serb kbir, insomma, li niftakru narraħi kol ġurdin izu. ċej, u t-weru jirda. U tħalt laħda jina. Ma fawqtu xnaħra għora. Le, laqas flaħt. Għaxlaħt jinnu l-idej, għasabu għara. Mela, u laħda tħalt taċxol jinn ġodi kċina, insomma, u da. U bdejt insajjar, u da unni preparu kum tadni, u għahdi bra, għazom. U mux bitċajt. Mux bieċajt, ħassejx dem f'saqajja, dejn niprofa nibxie. Anka wiċċum bidela t-spiega, għasabona dak il-bidela. U kien hemm dawk li mwejjed baxxi ma tafx hemm taħtom, dejn nimmaġina s-serp li jesbi xorroċ għal saqajja. Ma nafx kif wasalt, sattarax tlajt nixri u mortu nsibu għadu hemm għadu ġol gadġa da ġifieri. Kienu ħallew ir-radio u mixaw lu kien hemm xi diska għaddejja, però moħħi triggerja li kien is-serp. Forri verament jekk tinqabad fuq gżir inti verament toqgħod attent. Le, il-każ għandi nimsiber. Għax jinabat fuq gżir. U tibża minn dawla farid naqra problema. Ismani, xie tħobti koll iktar? M'hemmx dik ix-xi ħaġa partikolari. Ma kuk kelli nsemmilek, pereżempju jiena, kuk għadek tajt lili, jiena nħobb is-soppa tal-arbna ħna ngħidula.
Issa ma nafx hekkx l-istess. Ara, is-sopob ma nagħmilx daqshekk għalihom. Jiġri xi ħaġa qiddam. Xi biċċa laħam tajba, xi biċċa xi ħuta tajba, xelfix inħobb ħafna. Fimt, però bil-bordati, l-lum għandi jibdiet namel ek. Memxie kiex ħagġa li tajtara, din zgur ħana tal ġuħbija. Xina krudu eżempju, xina għu. Skont, jina naran ingredient, jow xaħġa u għabbandi labti ġeneralment. Daqseb. Meċi flessibli ħafna. U xaħġa l-aktar li tobot is-sajjar, li t-dejja is-sajjar. Il-kirxa naħseb kun iġina. Il-kirxa t-dejja. Xina maħobbix. Le, tam il-riħa vera xej pjaċevoli. U jisa ħagġa li mani kolli ġiġi fini. Naħseb għadem il-ftita f-fini. Imma ħabba xoltijak, probablement, ikollok is-sajjar. Jow, bella ħagġa ħatti. Voldiri x-ismu. Isma, tal-axħar, xie xewqa jow proġetti li għadek mamerċek u t-ixtiq ta' għamen, Nil? Ħana il-lek, jena xew... Televizjoni kom. Televizjoni ħed. Voddiri għamilt ħafna affarijiet. Hemm dik xi ħaġa li marbuta max-xogħol jew anke mhix marbuta max-xogħol tiegħek? Le, minn qasira nixtieq anke inkompli nesrob dejt bi ftit, però issa minn qasir nixtieq anke inkompli nsiet iktar tisjir fid-djar fuq ċertu livell ġifieri ikklizzar fim dak it-tip. Jew biex nagħmel għaliex għandek iktar kuntatt man-nies, għandek tieħu pjaċir, tieħu. Naħseb iktar ċellenġ meta tagħmel dak tip ta' tisjir. Il-challenges fil-catering naħseb ma nafx fadal li ndur fih. Għamilt minn kollox. Kien hemm ħafna ċelebritajiet ukoll li kienu minn taħt. Minn kollox naħseb kull tip ta' catering kienu miġunata d-ordu kollox. Però llum naħseb li ħaġa li nfittex huwa li s-suċċess huwa l-kuntentizza tiegħi jiena rah. Jiġifieri inutli tikber ħafna u kollok suċċess forsi fil-karriera. Però ma jkollek xi ċans tkun happy u kollok il-ħin għalik. Ġifieri naħseb li l-iktar rikkezza fil-verità fil-ħajja hija hawnhekk u mhijiex fil-but. Ġifieri hekk nagħmel hija. Jiena Nil naqbel miegħek, nixtieq verament f'isem it-tim ta' produzzjoni Spiter Lucas Entertainment nawguralek, nirringrazzjawk ħafna, kienet intervista verament ħelwa u ħadna pjaċir ukoll u ntuk il-komplament tal-weekend it-tajjeb. Kollok xi żeffin fil-viġi. Naqa' training kull marrit. Ħalli f'idejja, erba' rehearsals minn hawn minn hemm. Grazzi ħafna Nil, simpatkom hemm s'palma tafu. Aħna sa nkomplu programm tagħna, komplu baħ.